Surġent tal-Pulizija li reġa' iddaħħal fil-Korp tal-Pulizija wara l-elezzjoni tal-2013 irriżenja mill-Korp tal-Pulizija wara li nqabad fuq kameras tas-sigurtà tal-ajruport iddaħħal immigranti mingħajr ma jkun iċċekkjat il-passaport tagħhom mal-wasla tagħhom f'Malta. L-istorja żvelata minn The Times of Malta tajt li surġent li llum għandu 67 sena minn Bormla tpoġġa fuq lif sfurzat sakemm issir investigazzjoni interna dwar l-aġir tiegħu malli bdiet l-investigazzjoni dan is-surġent irriżenja. Is-surġent identifikat bħala Mario Kamenzuli kien tpoġġa responsabbli mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni fl-ajruport mill-eks Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit. Wara jiem ta' osservazzjoni s-surġent ġie arrestat mill-Pulizija Pajżana waqt li kien għax-xogħol wara li filmati minn CCTV urew kif is-surġent kien qed idaħħal immigranti mingħajr ma jsiru ebda verifiki tal-passaport xi ħaġa li ġiet ripetuta diversi drabi. Skont regolamenti tal-Unjoni Ewropea, il-passiġġiera kollha ġejjin minn pajjiżi li mhux fiż-żona Schengen irid ikollhom il-passaporti tagħhom iċċekkjati qabel ma jidħlu f'pajjiż li hu membru ta' din iż-żona.